messaġġ ta' tama illi wara 3 ta' Ġunju ser nerġaw il-kol inkunu gburin illi aħna Maltin. Messaġġ ta' tama illi fit-3 ta' Ġunju il-poplu Malti ser jażel is-sewwa għax is-sewwa jirbaħ żgur. Messaġġ ta' tama illi fit-3 ta' Ġunju il-poplu Malti u Awċi sejjer jażel, sejjer jifhem, sejjer jara l-għażla tiegħu bl-aktar mod ċar u l-għażla hija ċara, l-għażla bejn klikka ta' 3 min-nies korrotti f'Kastilja, l-għażla bejn Joseph Muscat, Keith Kemri u Konrad Mizzi fuq naħa u pajjiżna il-poplu Malti u Awċi fuq in-naħa l-oħra u qudiem dik l-għażla waslu il-messaġġ ta' tama sabiex il-poplu Malti bħalna jagħmel din l-għażla. Jien nagħżel Malta. Messaġġ qawwi ta' tama kif issa fadal l-aħħar ġimagħtejn ta' din il-kampanja elettorali. Messaġġ ċar ta' Simon Busuttil fil-mass meeting li sar il-ħadd ġewwa Ħażabbar. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fost l-oħrajn fuq is-sitwazzjoni perikoluża li preżentament jinsab fiha l-pajjiż. Pajjiżna għandna Prim Ministru illi tilef kull sens ta' kuxjenza, kull sens ta' diċenza, kull sens ta' aqal, kull sens ta' serjetà, qudiem korruzzjoni illi qiegħda qudiem wiċċu taħt imnieħru ma huwa jagħmel xejn. U minħabba f'hekk jiżbiċċajt kelli nkun jien illi nqum jien u mmur qudiem il-maġistrat u ngħidlu jien ġejt għandek għax għandi il-provi tal-korruzzjoni. Ħamġulna isimna mal-4 tirjieħ tad-dinja. Hawn forza nazzjonali kontra l-korruzzjoni, hawn forza nazzjonali kontra l-ħmiġ li ġibtint. Il-Partit Nazzjonalista qed joffri tama l-pajjiżna minflok korruzzjoni. Simon Busuttil impenjat li jaħdem bris l-anzjani u l-pensjonanti favur il-ħaddiema biex jitnaqsu t-taxxi biex ikollna childcare għal kulħadd, proġetti ta' housing, sistema moderna ta' metro u 30,000 post ta' xogħol ġdid. Jiena nwijat illi flok il-korruzzjoni ikollna anqas taxxi għas-self-employed u n-negozji żgħar illi naqsulhom it-taxxi għal 10% biss. Jiena nwijat illi flok il-korruzzjoni indaħlu childcare b'xejn għal kulħadd. Jiena nwijat illi flok il-korruzzjoni ikollna pensjonijiet aħjar u mediċini b'xejn għall-anzjani tagħna. Jiena nwijat illi flok il-korruzzjoni ikollna trattament tal-chemotherapy b'xejn għal kull min ibati mill-kanċer u ma jkollux aktar imur jittallab. Simon Busuttil kellu wkoll messaġġ partikolari indirizzat lejn min forsi għadu mweġġa mill-Partit Nazzjonalista, lejn il-Partit Laburisti li huma mweġġajn bil-mexxej tagħhom u lejn il-floaters biex fit-3 ta' Ġunju jażlu Malta. Anki intom ġejtu traduti, anki intkom ma jixirqilkom xekk, anki l-Partit Laburista ma jixraqlu xekk. Aħna maħniex niġġieldu kontra l-Partit Laburista, aħna qegħdin noħduha kontra klikka ta' 3 min-nies li ħatfet lill-Partit Laburista u li miegħu ħatfet lil pajjiżna u anki lilkom qegħdin nappellawlkom biex intkom ukoll fit-3 ta' Ġunju tażlu lil Malta. Kien messaġġ qawwi, messaġġ ta' tama ta' fiduċja dak li wassal hawnhekk illejla il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, kontrarju għall-kampanja ta' biża' illi qiegħed iwassal il-Partit Laburista. Mass meeting li ġab fit-tiema
it-tielet ġimgħa ta' din il-kampanja elettorali. Matul il-ġranet li ġejjin il-Partit Nazzjonalista jkompli wassal il-messaġġ tiegħu f'diversi lokalitajiet imbagħad nhar il-Ħadd li ġej mass meeting ieħor ta' Sliema ġewwa l-English Street fejn hemmhekk tkompli il-mixja ta' din il-forza nazzjonali. Robert Cremona għal Net News minn Ħażabar.